L-Odwa tajba. Illum l-20 ta' Marzu jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarja Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna għal din ix-xandira ta' tluħ tal-Form 1 bniet ġewwa l-Gżira ta' Għawdex. Qabel ma nibdew bil-polza kif nagħmlu subien, qed jgħidu li subien, bdiet wara dik biex ma taqta'wlix tilqu minn issa. Mela, issa ħnibdew bis-subien l-ewwel, u mbagħad il-bniet iktar tard. Qabel ma nibdew nintroduċi anke l-kollegi tiegħi tajjeb li nifqu ftit u nagħmlu xi riflessjoni b'talba. F'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. Mulej kif qed nibdew dan il-proċess illum nixtiequ nitolbu għal dawk kollha li ħajkunu qegħdin jieħdu sehem għal dawn it-tfal, għal dawn iż-żgħażagħ uħud minnhom ukoll illi jieħdu l-edukazzjoni kollha li għandhom jistħoqilhom intitolat għalihom għal edukazzjoni sħiħa tal-persuna sħiħa. Sew jekk ikunu fl-iskejjel ta' Knisja kif ukoll fl-iskejjel oħrajn. Nitolbok ukoll tħares lill-familji tagħhom u lilna kollha involuti f'dal proċess b'ġustizzja lejn kulħadd. Missierna li inti fis-smewit titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobża kuljum agħtina llum, għafrina dubietna bħalma naffu minnu ħati għalina, la daħanniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja, Amen. Slima lik Marja bil-grazzja milja l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nies nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu, għaddisa Marja ma nitlob il-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, sa dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Mela minn hawn ftit ieħor issa ħanaddi l-kelma l-Annelies illi qiegħda magħna hawnhekk li bħal dejjem tkun qed tieħu ħsieb mexxina fil-proċess. Flimkien magħna wkoll fil-istudju tagħna hawn kif qed taraw Dr. Robert Aquilina li ħajkun qiegħed jivverifika l-proċess min-naħa tiegħu hawn ukoll Felicien li ħadkun qed tgħinna billi ttella il-tokens li fuqhom hemm in-numri. Issa tispjega aħjar Annelies. Kelma lilek. Grazzi. Grazzi Dr. Mifsud, nilqakom għal polza tal-ewwel sena sekondarja Subien ta' Għawdex. Ħantikom kollega tiegħi tal-grafika ħalli ntikom daqsxejn spjegazzjoni żgħira bħala applikazzjonijiet li kellna minn tal-ewwel kriterju. Grazzi. Mela, kellna reġistrati bil-kriterju 1A, kellna 40 applikazzjoni tal-impjegati, kellna 3 applikazzjonijiet, bil-kriterju 1C kellna 2 applikazzjonijiet, bil-kriterju 1D kellna applikazzjoni waħda u kellna 11 l-applikazzjoni li ġew reġistrati ta' series cases li jkollhom tip ta' support differenti. Għalhekk dak ġejna total ta' 57 post. Fir-regolamenti ippubblikajna 72 post u mill-applikazzjonijiet li daħlulna 57 post għalhekk jibqalna 15 post disponibbli għal tat-tieni kriterju. Ġifieri fil-polza tal-lum min se jiġu mill-numru 1 sa 15 ħajkollu post ġo skola tal-Knisja. Nixtieq intikom informazzjoni oħra żgħira, ma nafx jekk rajtux il-lista li ppubblikajna fuq is-sezzjoni iskejjel tal-Knisja. Fuq il-lista ta' kull applikant hemm token number assenjat mat-tifel tiegħu. Dak in-numru tat-token se jkun dak in-numru se jittella mill-urna li ħattella dalwaqt il-kollega tiegħi. Dan in-numru li jittella huwa abbinat mal-isem, il-kunjom u n-numru tal-applikazzjoni. Din l-informazzjoni ġifieri token number, in-numru tal-applikazzjoni, l-isem u l-kunjom tinsab fil-lista ta' parteċipanti fuq il-website fis-sezzjoni iskejjel tal-Knisja. Grazzi. Tistgħu nibdew. Bekk li ħankunu qegħdin nagħmlu bħalissa niftħu l-kontenitur li fih dawn it-tokens kif qed tifhmu l-proċess qiegħed jevolvi speċjalment dawk li forsi ġiliraw staġuni oħrajn ta' dawn il-polots li jkollna. Qegħdin nevolvu ftit ftit u minn ħajkun qed isegwi tluħ ieħor ħajkun hemm anke xi tibdil iktar għaddej qed ninvestu kemm jista' jkun biex nimmodernizzaw il-proċess li jsir dejjem aktar tajjeb modern għal kulħadd. Nistgħu nibdew għalhekk bl-ewwel tidwira tal-urna. U kif nagħmlu dejjem fil-isien ħatkun qiegħda ttella 12 u kemm jifdal? B'settijiet ta' 12. Ħataraw fuq l-screens tagħkom it-token bin-numru 15. 15.
9, 9. U naħat isfel qed taraw hemmhekk fejn ikun abbinat ukoll it-token mal-index number u mal-istudent jew studenta. 17, 17. All right. Ħada xej tiżbita t-token irġena ġbarnieh ma ġara xej, qed taraw fl-insert ukoll dak kollu li jkun qed jiġri. 22, 22. Tlettax, 13. Tlieta, 3. Ekku, 10, 10. Tnax, 12. Tnejn, 2. Natu ċans, qabel naqra 23, 23, kenna grafika li deret mhux tajba. Dak li qed taraw token number 1 hemmhekk ma telax fil-fatt ma telaq it-2. Ħanieħdu ħsieb naraw illi jiġi korreġu dak. Fil-frattemp aħna biex nserħu ras kulħadd intkom tkun qegħdin taraw ukoll illi ma' ġenbi għaw Annalise u n-notar li huma wkoll qegħdin jieħdu rekord ta' kollu qed jitlab biex aħna nivverifikaw meta jkun hemm xi buttuna li ntafset bi żball mill-kollegi tagħna grafika fil-fatt dik tkun qed tiġi wkoll verifikata min-naħa tagħna. Hekk qed taraw li tela n-numru 2 ġie korreġut hemmhekk u issa all right nistgħu nkomplu 23, 23. Nistennew titla' ekku tajjeb ħafna nistgħu nkomplu. 16, 16. ħamsa u 25. Ekka laqna l-ewwel grupp ta' 12 sakemm nagħtu ċans ftit in-notar ikun jista' jikkonferma u jivverifika kif ittellew it-tokens illi għandna u ħadkunu qegħdin taraw ma' ġenb xulxin grafika li turi l-ismijiet ta' tfal bl-index number tagħhom u ranking order u min-naħa l-oħra taraw l-Annalise turikom verifikata ekku il-lista kif ittellet bit-token numbers flimkien ma' ranking order. Tajjeb ħafna. Ringrazzjakom, nistgħu nkomplu fil-isjen. Frattemp tellet in-numru 11, 11. Erba, 4. Erba' 20, 24. Tmintax, 18. Tsatax, 19. Erbatax, 14.
5, 5. Wieħed u 20, 21. Tminja, 8. Għadu ftit ċans. Numru 1, 1. Numru 7, 7. Sitta, 6. Fadlinna, jew għalaqna is-setti ieħor ta' ma dik iż-żomma f'idejha, għalaqna setti ieħor ta' 12 ħajjintwera. Erġajna il-kollegi jagħmlu verifika u jerġgħu jintwerew daka għall-limis, però fil-frattemp issa nistgħu nuru l-grafika flimkien imbaxxuha ftit. Ekku. U tistgħu taraw bħall-ewwel mela għandkom il-grafika fejn qed tintwera ranking order, l-index number u l-ismijiet kunjomijiet tat-tfal, tal-istudenti, u naħa l-oħra il-lista verifikata min-naħa tagħna bir-ranking order u t-token number kif ikun tela. Tistgħu tagħmlu hekk il-verifiki tagħkom ukoll. Grazzi ħafna u fil-fatt l-aħħar numru li kien fadal kellna bil-fors nimxu b'settijiet imbaxxu ftit għax mhux qed hekk u prosit aħjarek in-numru 20, number 20 u bekk għalaqna u bekk għalaqna dan it-tluħ nerġa' jsir l-istess verifika anke għal dan it-token u ħaterġa' tintwera il-grafika flimkien mad-dokumenti verifikat minnaħa tan-notar ukoll biex nibdew noqorbu li nagħlqu din is-sessjoni. Ekku, u l-grafika nitlob il-kollegi. Ekku, proset. Tajjeb ħafna. Mela naħseb qabel nikkonkludu nista' ngħaddi ftit il-kelma l-Annalise biex tkun tista' tagħtikom daqsxejn noti min-naħa tagħha. Grazzi, dik kienet il-tmiem tal-polza tal-ewwel sena sekondarja Subien. Kif spjegajtilkom min ħajjiġi mill-ewwel numru 1 sa 15 ħajjieħu post ġo skola tal-Knisja. Fil-ġranet li ġejjin tirċievu email min-naħa tagħna bir-reġistrazzjoni fejn aħna wkoll minn l-uffiċċju tagħna ninfurmaw l-iskejjel fejn imbagħad tibdew tirċievu l-informazzjoni meħtieġa min-naħa tagħhom. Dak kollox minn ħadd. Tajjeb ħafna nirringrazzjawk Annalise. Jiena ma jifdal li xejn li nirringrazzja l-kull min ta' semu f'din is-sessjoni tal-lum fil-fatt Annalise hija stess, il-kollegi l-oħrajn ukoll fil-Isjen, nirringrazzja ħafna lin-notar Dr. Robert Aquilina, għaw kollega ieħor li mhux qed jidher min-naħa tat-tim ta' Admissions li huwa Justin, u kolli qed jinputtija mbagħad tidher il-grafika, il-kollegi tagħna mill-aspett tekniku Rodrik u Dylan, illum kellna wkoll iż-żewġ fathers li qegħdin wara l-kwinti li peress li għandna proċess pjuttost ġdid ta' xejn affarijiet ġodda l kulħadd tal-wara kellna Fader Alistair wara kwinti u delegat tagħna Fader Mark Ellul ukoll li kienu qegħdin jassistuna jħarsuna. Nirringrazzjawkom li kontu qegħdin magħna u nsellmulkom.